Tikber il-pressjoni fuq il-Ministru Byron Camilleri sabiex jirriżenja b'mod immedjat wara l-kundanna li taħ l-Ombudsman fir-rapport dwar il-ħabs, kundanna b'mod ċar fuq it-tmexxija tal-Kurunell Elix Dalli li Camilleri baqa' sa issa joħroġ u għalih. Ir-rapport li ħareġ fl-aħħar jiem kixef falliment sistematiku fit-tmexxija tal-ħabs, ksur ta' regolamenti, użu ta' intimidazzjoni u trattament degradanti fuq il-priġunieri. L-investigazzjoni tal-Ombudsman iffukat fuq it-tmexxija tal-ħabs bejn l-2018 u l-2021, ċoe it-tmexxija tal-Kurunell Elix Dalli illi tinkludi sentejn taħt għajnejn Robert Abela. U skont l-evidenza miġbura minn priġunieri, ex-priġunieri, uffiċjali pajżana u gwardjani tal-ħabs flimkien ma' numru ta' xhieda oħrajn, irriżulta li s-sistema falliet u li f'dan il-perjodu kien hemm ksur totali ta' regolamenti tal-ħabs fejn lanqas biss kien hemm standard operating procedures bl-uffiċjali tal-ħabs jadottaw attitudni raffa mal-priġunieri, attitudni li kienet riżultat tal-filosofija li kien daħħal id-direttur tal-ħabs ta' dak iż-żmien il-Kurunell Dalli. Fl-aħħar sigħat 19 il-laqda sejħu għar-riżenja ta' Byron Camilleri, dan wara li fil-Parlament il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech preżenta mozzjoni biex jittieħed vot ta' sfiduċja fl-istess Ministru. Issa dawn laqdiet qed jitolbu biex mhux biss iwarrab il-Ministru iżda jitneħħa Elix Dalli minn kull rwol li taħ il-Gvern. Qed jingħad ukoll li għandu jingħata kumpens lill-vittmi li soffrew mill-ħruxija ta' Elix Dalli, jingħata aċċess lill-midja u s-soċjetà ċivili biex isir skrutinju tal-operat tal-ħabs ta' Kordin u jitfassal timeline biex jiġu implementati ir-rakkomandazzjonijiet tal-Ombudsman. Laqdiet insistew li l-pajjiż għandu bżonn ġustizzja u mhux aktar cover-ups.